Dominka! Nilaw! Boss, ġa taxi ruħi. Tajjeb, ma jemmu suppost għandhom ħafna. Forse maximum jumej kollox, ta? Pero ma nistax ma mux, għax ifem, immaġina fti kem jista' jsir kbir Teletubi jekk jingħaqad mal-Al Jazeera. Imma ngħid jien, boss, mal-Al-Qaida. Al Jazeera x'Al-Qaida? Al Jazeera huwa l-istazzjon tat-television li jkopri ħafna mill-pajjiżi Arab. Ok, issa fimt ruħi. Jien se ħallikom tinkwetawniex ibqgħu mexxin ta' nies. Joshua, fejnu dak id-demel? Ħanejdlu li hu responsabbli għal kull ma jista' jiġri. Il-ġdaqqa fih dak tat-taxi, boss. Ħanara. Ara. Daqqa ta' serpentina ta' toilet sentih tal-li għattart. Ħalli fidi. Ciao, ħallejtek Domik. Ciao. Ciao Domik. Ciao ruħi. When the cat is away, the mice will play. Joshua, vera l-boss imsifra jew. Ek għalek Dominka li telet jumej fuq xogħol. Tal-ġeba nistaw namlu l-rejdu. Le, ma tamlux li tridu għazzammet li responsabli. Le, mux ek ta' nek namlu l-rejdu. Ta' mussa reġu għaxxol u nintafaw bil-birra un pejpu si ġojntu nsiru sebel, mux ek. Zgulli li, zgulli li. Jien ġibit, raġi ma flax inta l-axħal u raffosta b'qalb mawċ. Min qed inti jimma naf kif ma jillegalizzawiex di. Versi għax kiku l-bajiex ikun dizastru. Għaliex, ma l-instaġenda tala. Għali. Kif inu ħaram ħija tal-demel, ma nafx għamel jien. Imma mussew, għax il-boss ħallit lilu responsabli. U dik min jaf kif il-jad. Il-qattefti t-żarbun. Il-qatli maħdek, ejja law. Iktar ma nibża b'ajruplan, iktar igolli nitla. Nistan ġiblek xaħġa? Iġib li xej, għax naqla fuqek. U dabbar rasek, sibi, għaz li maddejx. Etlaq. Għal-barku. Start jaħla ajruplan. Il-ħaq. Tal-ajruplan kolla l Xed bizbaħ billi toqgħod tidħol fuq uffiċċju tal-boss u ġibu la madra, il-telefon. Aħjan rispondi għabaj, mux ħadd importanti. Hello, min jem? Gonzi? Gonzi. Inti Lorenz Gonzi. L-mitrit l-melda? Jien naddik ma' melda bil-pattu l-kondizjoni li t-tini zewġ bozzit zejda mal-5 li tġa settini ejja. Gonzi. Għata. Tikse toqtonni la t-ġi l-ura zgur toqtonni. Għala, għada ġempel liħor. Viva l-Labor, xej, minnem? Jason, kifin ġbin, jena? Jason, inti Jason? Jason għed tismani? Imma mux tara. L-ilmi titkellem il-melda? Le naħseb għed kanta The Only Way Is Up? Gonzi. Jek qabel kienet sa toqtodna, issa ngħidlek jien, ħadd qattali biċċiet. Mela saħbi, għana l-esti li nissibħu ma'kom untikom il-ġurnalisti professjonalisti tiegħi. Għaxa għam jitħallis il-ġurnalisti tukum. Le sieħ bil-biznis mhux hekk isir, itsa toffrili. Jena last l-antikom sita iġmla. Ix bħala melbihom sitt iġmla. Lejli flus tini, trid morti kemm għandek. Inti qed toffendi lejle? Zom, għanaħseb. Qed noffendik. U għanzi taf se nagħmel
Nitfewa xie ħruq ta' stonku. Għarem ħanerġa lura. U l-ġmula tijak zommon fej trid. Laqqas it-TVM għax ukoll ħarsu aħjar minnkom. Mela xkar stanju Navarra jaħdem xejn aħmu f'xejn aħna. Ersa għadda barrasi. Xobza u sardina lakom. Malta ħannina, ħobzi sardina. Ġebel fil-vetrina. Stemmex ħanajt. Xetik? Għal-ħala. Taf li għet l-immissja? Għat ma immaġinajt li sa l-immissja. Imma għet l-immissja. Anke, bwix. Xeri xet. Kem trida. Imma meta jkun xawi, jkun għawnu għazgbieġ dal-post. L-unika vantaġġ li għanna u li nkun nistaw naraw il-porn fuq il-komputer tagħha, x'taħseb? Ħanara xettara. Għara kifet taqbadulu. Dik xini tamillu? Bil-leruq. Dik il-website ta' Ġizel. Ta' ġizel. Stuart, elaw. Elaw. Ġibli vodka. Ma nsalfus xorb xejn. Mux hekk għax tfallu, naħseb. Amor ġibli grok għax għandi bżonnu bizzejb dejt il-niddajmen minn durkibt. Ħabib tijaj, jek ma ġiblix il-vodka, innizzilla għajru plan nis bid-dar nidaj u għalek bħal tal-ost nġibkom. U jek nibqa ħajja, xeba bl-ewwel kaktus ninsib intik. Ħamur nġib l grok, sinjura. Melek. Xieħruq ta' stok.